F'din il-ħolma ta' San Juan Bosco bil-valur kollu li jista' jkollha, għakkina nħobb nara il-Knisja fi żminijietna mo speċjali b'dak li jagħmel Ġwanni Pawlu Tieni. Il-Knisja iva għaddejja mumenti bes mo speċjali fl-Ewropa ma mhux biss, għaddejja mill-maltemp illi l-Papa fuq din id-dajsa kif għamel Ġwanni Pawlu Tieni jorbot il-Knisja ma daw iż-żewġ pilastri kbar, l-Ewkaristija u l-Madonna. Ġwanni Pawlu Tieni qabel ma mar lura fid-dar tal-Missier rabat il-Knisja li mexxa għal iktar minn 25 sena ma l-Ewkaristija mqazza bl-enċiklika li tagħna fuq l-Ewkaristija u ma' Rużarju mqaddes bl-ittra apostolika li tagħna dwar it-talba ta' Rużarju. San Ġwan Marija Vianney kienu l-ġiex momenti privileġġjati tat-talb tiegħu. U l-Papa jirproponihom anke s-saċerdot. Is-saċerdot li jitlob ir-Rużarju. Is-saċerdot li jippromovi t-talba ta' Rużarju, li jitlob Rużarju mhux biss waħdu ma jitolbu mal-komunità li l-mulej jafdalu fidejh. U forsi fuq l-eżempju ta' dan il-qaddis Kurattars u anke Ġwanni Pawlu Tieni nnifsu. Forsi ma tkunx idea sabiħa ma nafx. Kull kappellani tal-parroċċi tagħna kollha f'Malta u Għawdex kellhom jorbtu l-parroċċa tagħhom ma' Kristu fl-Ewkaristija u mal-Madonna fir-Rużarju. Hija proposta li qed nagħmel fuq il-ħajja ta' dan il-qaddis li ssir attività partikolari fil-parroċċa fejn is-saċerdot mhux konxu l-kappellan iħejji l-parroċċjani illi il-parroċċa tkun marbuta verament ma' Kristu fl-Ewkaristija u tkun marbuta mal-Madonna fir-Rużarju. Nixtieq nagħmel proposta anke lilkom lajċi fil-Kunsill Pastorali Parrokjali. Proponu għall-kappellan tagħkom. Ma jimpurtax jekk m'aċċettajx. Proponuha darb'oħra, tuħ ċans jirrifletti fuqha. Jekk jaċċettax se tkun mument ta' tiġdid u qawwa kbira. Hekk jien personalment rajta li tħalli ħafna frott fil-laqgħat tat-talb tal-mir norganizzaw li proprju l-ġiex pilastri tagħhom huma ir-Rużarju u l-Ewkaristija fil-Qudiesa u fl-Adorazzjoni. Għalhekk il-laqgħat tal-mir nagħmlu ir-Rużarju u mbagħad wara jkollna l-Qudiesa u l-Adorazzjoni. Laqgħa verament twila ta' talb, però esperajt lil nifsi proprju anke minn dak li għamel Ġwanni Pawlu Tieni li l-Knisja rabata mal-Ewkaristija u mal-Madonna fir-Rużarju. U l-Kurattars din kienet l-ispiritwalità sempliċi ma kienx jitlob b'mod komplikat fil-ħajja tiegħu, però b'mod effettiv li ħalla ħafna frott. Qaddisin eżistijej is-sigr tagħhom huwa Kristu fl-aħħar mill-aħħar. Il-Kurattars, it-tieni kwalità li anke Ġwanni Pawlu Tieni jsemmi f'din l-identità saċerdotali tiegħu hija l-faqar. Is-sens ta' faqar li fiħex San Ġwan Marija Vianney. Ma kienx saċerdot sinjur u l-faqar li kellu dak li kellu kien anke jaqsmu ma' ħaddieħor mal-foqra. U naħseb din riflessjoni anke bħala saċerdoti kemm aħna qrib il-foqra. Mhux kemm qed norganizzaw il-parroċċa tagħna biex tgħin il-foqra tal-parroċċa, però kemm aħna milli għandna aħna bħala saċerdoti, mod personali, qegħdin minnu naqsmu mal-fqir u mal-batut. Hija sfida li tal-qaddis qed jagħmel anke lis-saċerdoti llum. Ħaġa oħra li Ġwanni Pawlu Tieni jikkummenta fuq ir-relazzjoni tal-Kurattars fil-ħajja saċerdotali tal-Jom ma' Ġesu hija is-sens tal-kastità, iċ-ċelebat fil-ħajja tal-qassis, illi joħroġ mill-lotja tiegħu għall-Kristu u għall-Knisja imma minn imħabba vera. Iċ-ċelebat li s-saċerdot mhux inaqqaslu mill-imħabba ma jtih il-libertà li jħobb. U allura jew nitolbu wkoll anke s-saċerdoti li jiskopru l-kariżma taċ-ċelebat li ma jarawix bħala impożizzjoni mill-Knisja imma bħala sejħa ta' Kristu fil-Knisja. Eżistijej. Illum għandna ħafna diskorsi qasis għandu kun xċelebi jew le, qasis għandu xi żewweġ jew le. Il-Knisja Kattolika fit-tradizzjoni Latina li aħna parti minn din tradizzjoni baqgħet tinsisti anke reċentament il-Papa Ġwanni Pawlu Tieni, skużawni il-Papa Benedittu 16, però Ġwanni Pawlu Tieni wkoll kien għamel dak l-enfasi kif għamel anke qabel Pawlu 6, illi ċ-ċelebat hija parti intrinsika mal-tradizzjoni tagħna Kattolika Latina fil-ħajja tas-saċerdot. Tagħti qawwa effikaċi u effettiva l-imħabba tas-saċerdot fih dan il-poplu tagħna. Hija sfida ċertament, però hija qawwa kbira. Jekk is-saċerdot jaraf jgħixha, japprezza u jieħu ħsiebha u jekk il-poplu tagħna wkoll jaraf jgħin is-saċerdot biex jgħix ħajja ċelebi. Ħaġa oħra li Ġwanni Pawlu Tieni jitkellem mill-identità tas-saċerdot fil-ħajja tal-Kurattars u jipproponija l-qassisin anke llum hija s-sens ta' ubbidjenza li San Ġwan Marija Vianney kellu. Il-Papa jinnota li San Ġwan Marija Vianney wera ubbidjenza kbira li l-isqof u mod partikolari meta batu bħala kappillan li San Ġwan Marija Vianney beża
ikun kappellan. Kienet ministeru rol fil-Knisja li kien iweżżu. Kien jitwerwer. U aċċetta bil-biża u t-trejid. Bil-biża u t-trejid. Aċċetta. Però minkejja l-biża tiegħu, il-biża ma kienx dik li paralizzatu qudiem nisqof. Kienet l-ubbidjenza li ħallitu jimxi. Eleb il-biża bl-ubbidjenza. Forsi anka din esiskuti saċerdoti, kemm fil-ħajja tagħna aħna hekk meta anka s-superjuri tagħna jitolbuna xi ħaġa nibżgħu. Mhux biss mitolbu għas-superjuri tagħna, manka meta nintaqgħu meta sfidi fil-parroċċa, fil-Ministeru Saċerdotali, nibżgħu. Però ftakru li hemm li qegħdin nagħmluha qed nagħmluha taħt ubbidjenza. Dik ittina libertà. M'għaliex nagħmluha x'fittixna aħna. Qed nagħmluha il-mulej qabadna permezz tal-isqof, permezz tas-superjuri reliġjużi tagħna. Allura għandna jkollna dik il-libertà. U li nobdu wkoll b'ċerta kreattività. Mhux nobdu b'mod passiv, bil-puntu l-virgola u ma nafxiex tagħmel eżattament l-qabduk, imma bil-kreattività tat-talenti, bil-qawwa tal-Ispirtu li qed taħdem fik, bid-dona tal-Ispirtu Santu li intirċevejt fil-Mawmudija, fil-Grizma, fl-Ordni Sagri, bid-doni naturali li l-mulej żejnek bihom bħala bniedem, li ddaħħalhom kollha f'dik l-ubbidjenza biex issir mill-qalb għax hija l-ubbidjenza li ssalva. U l-valur li hemm li nagħmlu xi ħaġa taħt l-ubbidjenza huwa enormi. Tagħmel xi ħaġa taħt l-ubbidjenza u xi ħaġa minn l-ubbidjenza hemm valur differenti. Hemm qawwa differenti, hemm grazza differenti, hemm frott li huwa differenti. San Ġwan Marija Vjannej, dak li għamlu taħt l-ubbidjenza tal-isqof u għalhekk kellu dik il-frott kollu. Fil-identità saċerdotali tiegħu, San Ġwan Marija Vjannej jgħidilna l-Papa Ġwanni Pawlu II kienet immarkata biċ-ċaħda u bis-salib, bid-tbatija. U San Ġwan Marija Vjannej għadda minn ħafna tbatija. Imma l-Papa jgħid li s-saċerdoti li jingħaqad ma' Ġesu fis-salib tiegħu. Id-tbatija li għadda minnu kienu l-kalunji li għalaw fuqu. San Ġwan Marija Vjannej gidbu fuqu bħala saċerdot, gidbu fuqu, qalu affarijiet li ma kinux veri u sofrihom. San Ġwan Marija Vjannej għadda minn tbatija minn saċerdoti sħabu stess. Saċerdoti oħrajn li ma femux l-istil tal-ħajja tiegħu, li ma femux il-mod kif hu kien qed jgħix. U s-saċerdoti oħrajn għamlulu b'saten ferroti direttament lilu u anka direttament man-nies. Però bata mill-qassisin stess San Ġwan Marija Vjannej. Xi drabi din tista' tiġri eżisti li flok inkunu saċerdoti ngħinu xulxin, kunu saċerdoti nagħmlu b'saten ferroti xulxin jalla nikkonvertu jekk ninsabu f'din is-sitwazzjoni. Kurat ta' għar żbata f'din iċ-ċaħda tiegħu l-mortifikazzjoni mix-xitan li kien isawtu b'mod fiżiku. Ix-xitan b'mod fiżiku kien isawwat lil San Ġwan Marija Vjannej. Ma kienx isawtu San Ġwan Marija Vjannej kien ippossedut mix-xitan, imma x'kien ruħ qaddisa illi biex inti bħala saċerdot terbaħ l-irbaħ għal-Kristu tittaffronta lil Satana. Din hija verità. San Pawli jgħidilna fl-Efessin li t-taqbida tagħna mhix kontra l-bnedmin, kontra d-demm u l-laħam, ma kontra l-ispirti ħżiena li ġġerew. Meta l-Papa Ljun 13 kien ħareġ dik it-talba l San Mikil Arkanġlu kien telab is-saċerdoti sabiex jitolbuha wara l-Qudiesa. Hija ħasra li nqatet eżisti. Inqatet għaliex ma nafx li ma raġuni għaliex inqatet, ma baqgħetx talba obbligatorja. Però ħasra li ma talba li nqatet naħseb ispiċċa wkoll dak is-sens li x-xitan, is-sens li s-saċerdot irid jipproteġi lil nnifsu u l-poplu ta' Alla mix-xitan. San Mikil Arkanġlu li ħafna qaddisin anke saċerdoti kienu devoti lejh jitolbuh sabiex jidħol għalihom u għall-poplu għafdat fidejhom biex jaħarishom mill-inganni ta' Satana. Int bħala qassis li tiġiret ix-xitan biex issalva l-irwieħ. Jekk di tara tad-daħ ma temminx fiha, għandek problema int u miskina dik il-merħla li hija fdata fidejk, għax tkun raj li m'intix tipproteġiha mill-lupu. Jalla il-mulej iħenn għal dik il-parroċċa illi jew ineħħililek minna jew jikkonvertik u jiftaħlek moħħok u qalbek. Ja forsi kelma jibsa per qudiem dawn l-affarijiet ma nistgħux niċċajtaw. Eżistijaj. Għaliex ir-realtà ta' Satana teżisti u hija ħasra u gwaj meta tisma' saċerdoti jgħidu li x-xitan ma jeżistix. Hija ħasra u gwaj. Il-kurat ta' ars iġġilidlu. Mhux biex noqogħdu nossessjonaw ruħna mix-xitan ta' u ndaħlu x-xitan f'kollox, però nagħmlu żball jekk naraw ix-xitan fejn mhuwiex. Però nagħmlu żball ieħor jekk ma narawhx fejn qiegħed. Ukoll San Ġwan Marija Vjannej kellu jibgħatu wkoll anka biex ngħidu hekk minnu nnifsu li xi kultant kellu tendenza ta' disperazzjoni,
ta' xifti ta' depressjoni li jaqta' qalbu li jħossu dawn. Iva, xi kuntant aħna wkoll bħala saċerdoti jridu nġorru l-pis tagħna nfusna eżistijaj. Hija dbati oħra wkoll. Però ma naqtawx qalbna x'maqudin ma' Ġesu fuq is-salib dik għandha qawwa kbira.